Dal-aħħar kont qed naqra fuq l-isklerożi multipla u bqajt skantata kif is-saħħa tal-persuna titdeterjora ma' snin. Il-fiżjoterapija tista' tgħin b'xi mod? Multiple sclerosis hija kundizzjoni deġenerativa, progressiva li taffettwa n-nervituri tagħna, taffettwa n-nisa aktar mill-irġiel, ġeneralment taffettwa etajiet bejn 20 u l-40 sena. Hija dik li tissejjaħ autoimmune disorder, ġifieri l-ġisem ma jibqax jirrikonoxxi dawk l-affarijiet li huma tajbin fih innifsu, f'dak każ in-nervituri, u jibda jattakkhom. Bil-konsegwenza li l-komunikazzjoni bejn il-moħħ u l-bqija tal-ġisem tiġi affettwata. Hija wkoll kundizzjoni li hija unpredictable ħafna, ġifieri il-persuna tgħaddi minn remissions u relapses, ġifieri perjodi tajbin ħafna, ikkontrollati mill-mediċina u mit-terapija, għal perjodi b'sintomi daqsxejn severi. Il-terapista jagħmel l-assessment tiegħu, l-evalwazzjoni tiegħu u joħloq programm ta' eżerċizzji li jibda mill-outpatients department u jkompli id-dar tal-persuna. Is-sintomi tal-isklerożi multipla ivarjaw minn persuna l-oħra. Dawn jinkludu l-għajja, problemi ta' mixi, muskoli ebsin, problemi ta' bilanċ, kif ukoll problemi ta' koordinazzjoni. Il-bilanċ u l-koordinazzjoni huma uħud mill-problemi li jiltaqa' magħhom pazjent multiple sclerosis. Fil-fatt hemm ħafna sintomi, hemm ħafna sinjali li jiltaqa' magħhom pazjent multiple sclerosis. It-terapista once li pazjent jiġi qudiemu jagħmel evalwazzjoni dettaljata u joħroġ treatment plan li jiġi diskuss mal-pazjent u mal-carers tiegħu, mal-familjari tiegħu. Ħafna mid-drabi t-target huma fuq il-flessibilità fil-muskoli, il-muskoli jibsin, ġog jibsin, u fil-manager tajjeb ta' uġieħ. It-terapija tajn ħafna sabiex il-ġob ta' persuna, x-xogħol ta' persuna, qed nitkellmu fuq persuni li huma bejn 20 u 40 sena ġifieri għadhom fix-xogħol tagħhom sew, jiġi preservat. Jew inkella jitbidlu ċertu affarijiet sakemm jinżamm dak ix-xogħol. Minħabba li hija kundizzjoni unpredictable, il-kundizzjoni fil-mobilità titbiddel drastikament u allura t-terapista irid ibiddel l-eżerċizzji tiegħu skont il-mobilità attwali tal-pazjent. Meta l-fiżjoterapista jibda programm ta' terapija, dan importanti li l-pazjent ikompli dan il-programm id-dar u jimxi mal-istruzzjonijiet tal-fiżjoterapista. Kemm importanti s-sapport minnaħa tal-familjari waqt il-perjodu tal-fiżjoterapija. Il-carers u l-familjari ta' pazjenti milquta minn multiple sclerosis jagħmlu parti integrali mill-tim kbir multidisciplinarju ta' nies li jieħdu ħsieb pazjenti multiple sclerosis. Importanti ngħidu li l-marda la volja tolqot lill-pazjent tolqot ħafna wkoll il dawk li jieħdu ħsiebu ta' kuljum. Għalhekk irridu nieħdu ħsieb mhux biss il-persuna milquta imma wkoll is-saħħa u l-well-being tal-carers. Illum fortunatament għandna istituzzjonijiet li joffru servizzi ta' respite fejn il-pazjent imur ġimagħtejn tlieta sakemm il-carer tistrieħ. Mill-banda l-oħra l-carer għandu jkun edukat biżżejjed biex jinduna sintomi, sinjali ġodda li ma kinux jeżistu diġà fil-pazjent sabiex jiggwidawh għand il-health professionals apposta li jkollu bżonn. Pereżempju, affarijiet ta' vista, smigħ, problemi fis-sistema tal-PP u ovvjament il-fiżjoterapija. Hawnhekk nidħlu fil-kura tal-pazjent fid-dar biex nagħmlu d-dar aktar safe flimkien ma' occupational therapist pereżempju u biex inbidlu il-home exercise program li tajnieh fil-bidu tal-kondizzjoni. Il-fiżjoterapija tgħin biex is-sintomi jittaffew. Tgħin ukoll biex ikun hemm dewmien fir-rigress tal-kundizzjoni tal-persuna. Il-persuni li jibqgħu attivi fiżikament ikunu aktar b'saħħithom, ikunu aktar b'kapaċità fiżika minn oħrajn li ma jagħmlu xejn u b'mental well-being aħjar. Aħna nissuġġerixxu li jużaw xi ħaġa fil-ħajja ta' kuljum bħal mixi li jużat mod komuni minn persuni b'multiple sclerosis li jkun jistgħu jagħmluh kuljum. Nissuġġerixxu wkoll il-posture tajba ħafna għaliex mingħajr posture tajba il-muskoli li ġew mabsin ħajbbisu għażjed u l-uġieħ ħajkun iktar diffiċli biex nimmaneġġjawh. Importanti wkoll dieta bilanċjata għaliex il-piż żejjed ħajolqot ħażin persuni multiple sclerosis u li jsegwu dak il-home exercise program li jkuntom il-terapista biex jagħmluh id-dar. Tikka aktar dwar saħħtek.
Ħafna huma dawk li meta jibdew programm ta' dieta jibdew ifittxu prodotti alternattivi li jgħinuhom jilħqu il-mira tagħhom. Esperti iżda jgħidu li jekk wieħed irid verament jonqos mill-pis, irid jinjora l-prezzijiet tal-prodotti konsidrati ideali. Studju li sar fl-Istati Uniti jgħid li għal ċerti prodotti il-fatt ta' prezzijiet ogħla hija biss perċezzjoni. Ir-riċerkaturi appellaw li wieħed għandu jfittex ħwienet li joffru prodotti simili, iżda bi prezz aktar baxx. L-appell fit-tmiem dan l-istudju hu li jekk wieħed ma jaffordjax ċerti prodotti, dan għandu jipprepara ikliet id-dar bi prodotti alternattivi li xorta waħda ikunu neqsin mit-sokkor, mix-xaħam u mill-preservattivi. Illum insibu ħafna kompetizzjoni u għalhekk wieħed jista' faċilment isib alternattivi, kemm fir-rigward ta' prodotti oħra kif ukoll fir-rigward ta' prezzijiet. Tikka aktar dwar saħħtek nhar it-tnejn.